Wara ġimgħat sħaħ jiddefendi r-riforma fl-inkjesti maġisterjali li kienet kritikata mill-Kamra tal-Avukati mill-INSL, il-Malt Employers, il-Chamber of SMEs u anke imħalfin emeriti. Jonathan Attard kiseb wieħed mill-ar riżultati fi stħarriġ li kejjel il-fiduċja fost il-Ministri. Is-servej kejjel kemm il-poplu Malti u għawċi għandu fiduċja fil-Ministri minn 1 sa 10. Il-Ministru Jonathan Attard jikseb biss punteġġ ta' 5.07. Fl-aħħar postijiet fl-opinjoni pubblika nsibu il-Ministru Awċi Anton Refalo, magħruf iktar għal-Misteru tal-ġebla storika li kien żamm viċin il-pul tiegħu. Ministru ieħor li kiseb biss ftit aktar minn nofs tal-punti kien ukoll Ministru Awċi. Bla sorpriżi ta' xejn il-Ministru Clint Camilleri li Roberta Bela żammu miegħu fil-kabinett. F'Novembru tas-sena li għaddiet, il-mara tal-Ministru Clayton Bartolo baqgħet isservi bħala assistenta personali tiegħu meta suppost kienet impjegata mal-Ministru ta' Clint Camilleri u f'rapport tal-Kummissarju tal-Standards kienu ġew ikkundannati kemm Bartolo kif ukoll Camilleri. Punteġġ ta' 5.31. Hemm il-Ministru Rodrigue Galdes, Ministru li l-poplu wkoll ma nesix li kien ħati ta' frodi elettorali fis-CGW. Dan kif inqalbu l-karti tal-identità ta' 99 persuna fuq blokka ġdida vojta ta' housing soċjali fis-CGW li kienu għadhom mhux lesti biex jgħixu n-nies fihom. Fl-istess survey, il-Ministru Chris Bonnet kiseb 5.38 u l-Ministru Stefan Zrinzo Zoppardi kiseb 5.48. Intant wara rapport tal-Ombudsman dwar il-ħabs, wara r-rekit tal-identità u wara rapporti dwar il-leża, il-Ministru Byron Camilleri spiċċa kiseb punteġġ ta' 5.54 minn 10 biex bekk għadda l-eżami bisbrix.